Is-somma finali qegħdin jgħiduli hija dik ta' 248,182 euro. Grazzi u grazzi u grazzi ħafna minn qalbi. Dik kienet is-somma finali li nġabret waqt il-maratona ġbir ta' fondi bit-tema ħajja aħjar f'pajjiżna li saret matul il-ġurnata tal-ħadd mill-Partit Nazzjonalista. Maratona li permezz ta' ħadaw kollha li taw l-għajnuna tagħhom se jkunu qed jgħinu lill-Partit Nazzjonalista sabiex ikompli fil-ġlieda u l-ħidma tiegħu sabiex ikun jista' iwassal il-messaġġ tiegħu bl-aktar mod effettiv possibbli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-Eksperiċi Kalaxxoni u l-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u l-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali taw is-sem tagħhom f'din il-maratona li xandret kemm fuq Net Television u anke fuq Net FM. F'messaġġ illi wassal il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tul din il-maratona wara ringrazzja lil kull ċittadin tal-għajnuna imprezzabbli tiegħu e kif huma s-sinsla għal ħajja aħjar f'pajjiżna. Huwa biss il-Partit Nazzjonalista illi jista' jibiddel id-direzzjoni, li jista' jaqleb il-folja, li jista' f'dal pajjiż jerġa' jġib ħajja aħjar. Bernard Grech fakkar kif Roberta Bela kien hemm għal dawk tal-qalba billi abbuża mis-sistema ta' pajjiżna. Illum Roberta Bela kellu l-ardir li jiddefendi lil dawk illi għażlu bejn in-nies, lil dawk li taw il-liċenzja lil xi ħadd li ma kienx ħaqqu li joħodha, lil dawk li tefgħu fit-triq taw liċenzja lil xi ħadd jew il xi wħud illi mhux suppost qegħdin isuqu. Qegħdin jilagħbu bil-ħajja ta' uliedna. Kif id-dawl ta' dan illi Bernard Grech wieħed li se jkun qed jara li pajjiżna jerġa' lura għal ħajja aħjar f'pajjiżna. Ma' gvern nazzjonalista mmexxi minni li jekk xi ħadd mhux suppost qed isuq, mhux se jkun qed isuq. Mhux se jipperikolalek il-libnek jew il-bintek jew il-leżis tiegħek għaliex għalhekk hemm il-liġijiet, għalhekk hemm ir-regoli, għalhekk hemm it-testijiet tas-sewqan biex nażlu. U għalhekk dik hija l-wegħda li Gvern Nazzjonalista mmexxi minni se jkun qed jimxi mar-regoli u lilek jgħinek iva timxi il-qoddim. Matul il-maratona twaslu wkoll messaġġi mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino flimkien ma' 7 kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew: Roberta Metsola, David Casa, David Agius, Peter Agius, Mirjana Testaferrata Denoto, Norma Camilleri u Louisanne Pulis.